Kien il-kelliem ewlieni Laburista Michael Falzoni li nhar l-erba' tal-ġimgħa li għaddiet fil-bidu tad-dibattitu dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni fuq il-Ġustizzja u l-Intern talab li jissir emenda biex din il-mozzjoni tkun titlob għar-riżenja tal-Ministru Carm Mifsud Bonnici. Din it-talba kienet sabet l-Oppożizzjoni tal-Viċi Prim Ministru Tonio Borg illi minnu fih kien talab lill-Speaker biex jagħti ruling dwar it-talba tad-Deputat Michael Falzon għaliex skont huwa din l-emenda kienet qed tibdel in-natura tal-mozzjoni. Biex wasal għad-deċiżjoni tiegħu l-Speaker Michael Frendo ikkwota deċiżjonijiet meħuda f'ċirkostanzi simili matul is-snin u kwota wkoll ir-regoli li jimxi fuqhom il-Parlament. Michael Frendo qal li l-emenda mresqa minn Michael Falzon f'isem l-Oppożizzjoni tresqet fil-ħin opportun u hija rilevanti għas-suġġett tal-mozzjoni. U f'dan il-kuntest li l-Speaker laqa talba tal-Oppożizzjoni biex il-mozzjoni tkun emendata. Dan ifisser li meta l-erba' filgħaxija għal ħabta tas-7:09 il-Parlament se jivvota dwar il-mozzjoni fuq il-Ġustizzja u l-Intern se jkun qed jivvota fuq mozzjoni illi se tkun qed titlob għar-riżenja tal-Ministru Carm Mifsud Bonnici.